F'dawn il-jiem ħafna nies jieħdu pawża mix-xogħol biex jistrieħu mal-familja. Mhux l-istess il-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Ninsabu fil-Fire Station ta' Kordin fejn bħalissa l-pumpiera qegħdin iħejju għal dak kollu li jista' jinqala fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Santa Marija. Segwejna tejjijiet mill-pumpiera ta' dan l-istazzjon fosthom inventarju tat-tamir fil-vetturi li jintużaw attifi tan-nar u ċċekkjar ta' rutina. Iż-żamma f'kundizzjoni tajba tal-vetturi u t-tamir fil-fatt jifforma parti kbira mix-xogħol. Parti oħra hija dik li ħafna jaraw fuq barra meta tinqala emerġenza. Fil-fatt fi triqitna lejn l-istazzjon tax-Xemxija daħlet sejħa l-għajnuna minħabba nar li qabad f'boatyard fil-limiti tan-Naxxar. Sibna l-pumpiera tal-Protezzjoni Ċivili li kienu diġà kontrollaw in-nar. Fuq untefat terapien biex jifgaw ma jerġax jaqbad. Irħejniela lejn ix-Xemxija fejn sibna l-istess ħejjiet bħal dawk ta' Kordin. Hawnhekk l-uffiċjal tal-istazzjon spjegalna kif matul dawn il-jiem jiddaħlu pumpiera minn xi ftijiet oħra. Bħala dipartiment f'daw il-ġranet ikonna stazzjonati nies iktar mis-soltu wkoll ikunu allokati mal-nar tal-festa kif ukoll attivitajiet privati. Matul il-ġurnata, n-nies tal-ġurnata jippreparaw il-vetturi tan-nies li jkunu ħajħorġu għall-ekstra. Spjega li l-impenji f'dawn iż-żminijiet mhumiex marbuta biss mal-wirjiet tal-lob tan-nar u attivitajiet pubbliċi oħra. Ikollok iktar nies qegħdin iduru, attivitajiet barbecues, parties u dawn l-affarijiet allura ikollok iktar sejħiet. Xogħol daqstant essenzjali li iżda ma jidhirx huwa dak li jsir fil-Kamra tal-Kontroll tal-Protezzjoni Ċivili f'Takandja. It's possible, yes. Thank you. Thank you so much. Bye, bye, bye. Mela ħajkun hemm controlled fire. Dan l-uffiċċju għal-moħ wara l-operazzjonijiet kollha tal-Protezzjoni Ċivili. Hawn jidħlu sejħiet għall-għajnuna u l-membri tal-Kamra tal-Kontroll imbagħad jinformaw lill-istazzjonijiet rispettivi bl-emerġenza. Meta jinqalab bżonn aktar ilma f'każ ta' nirin kbar, ikunu huma li jitolbu bowsers privati biex imorru fuq il-post. Ħallejna li l-pumpiera jkomplu bil-ħidma tagħhom għal kumplament tal-ġurnata u l-lejl twil li għandhom qudiemhom biex għada jerġgħu jisbħu mill-ġid fl-istazzjon qabel ma jkunu jistgħu jingħaqdu mal-familji tagħhom għal Santa Marija.